Ma jaqtaw xejn il-laqat tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech maż-żgħażagħ kif matul il-jum użar l-imkas ta' raħal ġdid waqt il-qofol tal-attivitajiet ta' Freshers Week. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem mal-istudenti, l-allima kif ukoll id-diversi NGOs u kumpaniji li kienu preżenti, fejn saħaq li għall-kuntrarju tal-gvern ta' Roberta Bela il-letturi għall-Partit Nazzjonalista huma priorità. Smajna anke mingħand numru tal-allima fil-Kwiet għax ikellmuk bil-Kwiet biex inkomplu anke aħna nagħmlu pressjoni għaliex jidher ċar li għatem nuqqas taqbil dwar anke l-ftehim tajjeb kollettiv u importanti illi dal-pajjiż jifhem illi l-edukaturi tagħna l-allima l-letturi għandhom importanza ewlenija, importanza kbira biex iż-żgħażagħ tagħna, t-tfal tagħna jkomplu jiffurmaw ruhom fl-aħħar mill-aħħar huma l-iktar riżorsa importanti għal pajjiż. Bernard Grech sostna li l-edukazzjoni tibqa' essenzjali sabiex toħloq impjiegi ta' kwalità. Tqajt ħafna llum ma' dawk li qalu li qegħdin propju fl-avjazzjoni għaliex qed jaraw anke hemmhekk potenzjal ta' tkabbir, settur illi propju aħna konna bdejna meta konna fil-gvern evidentement huwa settur importanti għal pajjiż u għadu settur importanti għal pajjiż. Ikompli allura konferma li gvern nazzjonalista li ħares li setturi preżenti ma wkoll li potenzjal ta' setturi ġodda kif jistgħu anke kompli jimpattaw għal xogħlijiet ta' kwalità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sema l-esperjenzi ta' diversi studenti li għaddejjin mill-apprentistat waqt li jkunu qed jistudjaw. Buħud minn dawn l-apprentisti tant ikunu ta' suċċess li malli l-istudenti jispiċċaw l-istudji tagħhom jażlu li mill-ġdid jirritornaw ma' dawn il-kumpaniji jew l-NGOs biex jaħdmu magħhom. Aħna nemmnu fl-apprentistat fil-fatt huwa wieħed mill-miżuri li aħna rridu nkomplu anke nimbuttaw fil-pjan ekonomiku tagħna għaliex tagħti l-opportunità li l-industrija tkompli tikber imma tkompli tikber ukoll b'mod aktar versatili għaliex fil-waqt li qegħdin jistudjaw qegħdin ilaħqu anke mat-tibdil teknoloġiċi li kull industrija tkun qed tħares lejhom biex tkompli tikber. Bernard Grech qal li kien ta' pjaċira li jiltaqa' mal-istudenti u jara l-entużjażmu tagħhom. Jidher ċar illi ż-żgħażagħ tagħna għandhom aptit kbir illi jkomplu jinvestu jimxu l qudiem. Ħadd gost niltaqa' anke tkellim ma' 4 tfajliet illi qegħdin jistudjaw il-kors tal-business, saqsejthom x'inhu l-pjanijiet. Qalu li għalissa l-pjan tagħna huwa li nistudjaw. U mbagħad jekk Alla jrid qegħdin fit-tieni sena, is-sena d-dieħla nkomplu naraw anke x'opportunitajiet għandna għaliex anke qed naħsbu illi nkomplu nistudjaw. Freshers Week fl-imkas ta' raħal ġdid se jkompli sal-erba' fil-waqt li l-ħamis Freshers Day se ssir fl-imkas tal-Mosta u l-ġimgħa f'Għawdex. Għal din iż-żjara li kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Ministers Charles Azzopardi, Bernice Bonello, Justin Xkembri u Julie Zara.